Insellmilkom. Illum il-ħamis 8 ta' Ottubru, il-Knisja f'Malta qed tfakkar 318 l-anniversarju mid-dedikazzjoni tal-Katedral ta' San Pawl l-Imdina. Nilqakom għal Quddieso Rużarju immexxija minn Dun Osmar Baldacchino li ġie ordnat saċerdot f'Ġunju li għadda. Fl-Evanġelju tal-lum niltaqgħu ma' Zakkew il-Pubblikan. Ġesu ma jidħolx biss fid-dar tiegħu, iżda jidħol ukoll f'qalbu. Mulej, imla d-djar tagħna bil-preżenza tiegħek u qalbna bl-imħabba tiegħek. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum bħala Knisja f'Malta qegħdin niċċelebraw id-dedikazzjoni tal-Katedral tal-Imdina. Dan il-Katedral li fihem l-istorja tal-Knisja f'Malta. Hekk meta ġew in-Normanni, meta ħadu n-Normanni lil Malta mill-Arab bdew jaħsbu biex jibnu katedral. U hekk ġara nbena katedral, kena diversi jisqfijiet, imma dan il-katedral fl-1693 ġarrab terremot kbir u spiċċa li kellu jerġa' jinbena. Reġa' nbena u ġie dedikat propju bħallum fl-1702 mill-Isqof Davide Kokko Palmieri. Għax importanti li niċċelebrawh. Għax fil-katedral hemm dik li ngħidula l-katedra tal-Isqof, illi ġifieri hemm it-tron tal-Isqof is-sedja li minn fuqha tirrappreżenta li l-Isqof imexxi l-Knisja f'Malta. Illum filwaqt li niċċelebraw dil-Quddiesa ir-Ratta Ħajr il-Alla, nirringrazzjaw il-Alla talli aħna parti mill-Knisja tagħna f'Malta. U nitolbu l-Alla jkompli jbierek il-Knisja tagħna f'Malta li tagħmel tant ġid u jkompli jbierek mod speċjali lill-mexxejja tagħha. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa, qabel xejn imma naraf in-nuqqasijiet tiegħi, il-mumenti fejn jien ma rafx inkun Knisja, fejn ġibt il-firda, lejra, il-pika u tant affarijiet oħrajn li jkissru xi tfisser tkun Knisja, u għalhekk nitlob maħfra l-Alla. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Infaħru l-Alla flimkien, glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit. U paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf tal-labbin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tħejji għalik amara ta' dejjem, mibnija bġebel ħaj u mażul. Kattar fil-Knisja d-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu jibqa' fidili, jikber dejjem għall-bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna illi miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-altar tal-mulej bil-ġemgħa kollha ta' Iżrael qudiemu, fetaħ dirajh lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, ma hemmx Alla ieħor bħalek, la l fuq fis-sema u lanqas hawn isfel fl-art. Int li żżomm sħaħ il-patt u l-imħabba mal-qaddejja tiegħek li jimxu quddiemek b'qalbhom kollha. Imma tassew li Alla se jgħammar fuq l-art? Ara, la s-sema u lanqas l-ogħla smewwiet ma jesawk, u wis inqas din id-dar li bnejt jien. Agħti widen għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat-tħannin tiegħu, mulej Alla tiegħi. Ismagħha lajta u t-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmel quddiemek illum. Lejl u nar ħajkunu għajnejk miftuħa fuq din id-dar, fuq il-post li għalih inti qed. Ismi jkun hemm biex tisma' t-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmillek f'dan il-post. Isma' mela, it-talb qubli tal-qaddej tiegħek u tal-poplu tiegħek Iżrael meta jitolbuk f'dan il-post. Ismagħha int minn fejn tagħmmar, mis-sema, agħti widen u aħfer. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxennaq u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lil Alla l-ħaj. Ngħidu flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sala-safar isib fejn jagħmar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek. Hemm jitqiegħed iż-żgħar tagħha, mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Ngħidu flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares o Alla tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Ngħidu flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-għadba tad-dar tal-Alla tiegħi milli nagħmmar fit-tinet tal-ħżiena. Ngħidu flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Il-mulej jgħid, min jitlob jaqla, min ifittex isib, min iħabbat jiftħulu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triqat tagħha. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien qani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba fil-folla, billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u tela matina selvaġġa għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-kol bdew iggemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb iddaħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-foqra u jekk jinsraq xi ħaġa lil xi ħadd b'rapporti folozz inroddilu għal 4 darbiet iżjed. U qallu Ġesu: Illum il-din id-dar ġiet għas-salvazzjoni għax hu wkoll bin Abram, għax bin il-bniedem ġie jfittex u jisalva il-mitluf.
il-kelma tal-mulej. Iffili lek Kristus. Mill-qari tal-kelma Alla li għandna llum nifhmu x'edna fil-bidu ta' din il-quddiesa. Xi tfisser li nkun knisja. Fl-ewwel qari għandna il-Salamun jagħmel it-talba quddiem it-Tempju ta' Ġerusalemm. Il-Tempju ta' Ġerusalemm kien ilu biex jinbena, il-poplu Ludi kien ilu jixtieq jibni post biex fih joqgħod Alla. Post biex fih il-bniedem jista' jiltaqa' u jsir ħaġa waħda mal-Alla. U meta nbena, Salamun imur u jitlob talba f'isem il-poplu. Imma nnotaw kif tispiċċa din it-talba. Qader u aħfer. Għaliex? Għax il-Knisja mhijiex il-post tal-perfetti. Jew aħjar, il-Knisja mhijiex il-post ta' dawk li jaħsbuha li huma l-perfetti. Il-Knisja hija l-post tal-midneb li jixtieq jiġi salvat. Il-Knisja hija l-post ta' Zakkew. Zakkew illi għamel l-esperjenza ta' midneb f'ħajtu imma issa jixxennaq għall-indiema. Il-kritika li għaddu n-nies hija din. Bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. U fl-aħħar Ġesu jagħtina risposta għax bin il-bniedem ġie jfittex u jisalva il-mitluf. Xi tfisser din? Tfisser li aħna qabel xejn fil-Knisja rridu narfu li aħna għandna bżonn il-maħfra tal-Alla. Kull quddiesa li nagħmlu il-qassis stess l-ewwel wieħed li jgħid nistqar l-Alla li jista' kollox li jiena dnibt ħafna. Hija l-post fejn aħna nirċievu allura il-ħniena tal-Alla. Hija biss meta nħarsu lejna b'dan il-mod li nistgħu ma nkunux bħal dawk in-nies illi jgemgmu, illi jmaqdru, illi jikkritikaw l-oħrajn. Għax meta jien nagħmel l-esperjenza tal-ħniena tal-Alla f'ħajti, imbagħad inkun kapaċi nilqa' lill-oħrajn. Inkun kapaċi nkun bħal Zakkew illi id-dnub tiegħi jinbidel f'karità. Allura dik il-Knisja, il-post fejn aħna ninbidlu fil-karità ta' Alla. Ejjew illum f'dan il-jum li qed niċċelebraw id-dedikazzjoni tal-Katedral tal-Imdina, tal-Knisja tagħna f'Malta. Ejjew nitolbu biex aħna qatt ma nkunu parti minn Knisja bħal dawk in-nies li gemgmu fuq Zakkew. Imma aħna nkunu Knisja li bħal Zakkew narfu li aħna midinbin imxenqa għal ħniena tal-Alla. Li d-dnub tagħna jinbidel fil-karità. Nitolbuk Mulej, tenna narfu iċ-ċokon tagħna, id-djufijiet tagħna, biex hekk inkunu lesti nkunu Knisja miegħek imma Knisja wkoll mal-oħrajn, billi nilqgħu il-batut il dak li għandu bżonn il-ħniena tiegħek u hekk id-dnub tagħna jinbidel f'karità. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu llum mod speċjali f'dan il-jum għall-Knisja tagħna f'Malta, għall-mexxej, għall-Arċisqof tagħna Charles u għall-Isqof Joe li qed jgħinu sabiex il-mulej jgħinhom ikomplu jmexxuna fit-triq it-tajba, komplu jgħinuna nkunu Knisja. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Mulej Ġesu nitolbuk għal dawk kollha illi telqu l-familja tiegħek li jinsabu l-bogħod mill-Knisja tiegħek. Bħalma għamel Salamun, aħna nitolbuk għalihom ukoll. Nitolbuk tagħder u taħfer. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għall-eżis mejtin tagħna.
Mulej inti twedna li ħatilqana fil-familja tiegħek fil-ġenna. Nitolbuk tilqaħħom inti miegħek fil-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-kleru, għal dawk li huma konsagrati lilek u għal-lajċi impenjati, għal dawk kollha li għandhom xi missjoni fil-Knisja. Nitolbuk tinnhom sabiex ikomplu jkunu knisja flimkien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-bidu ta' dan il-jum ġdid mulej nitolbuk għal-ħaddiema kif ukoll għall-istudenti u għall-edukaturi. Nitolbuk għalihom, mod speċjali f'dan il-moment. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda u għall-anzjani kollha tagħna li forsi f'dan iż-żmien qed ikollhom jgħixu ir-realtà f'solitudni. Iqaf magħhom mulej u urihom li l-preżenza tiegħek ma tħallihom qatt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit tal-qalb tiegħek quddiem dan Alla li qiegħed dejjem preżenti għalik. Ressaq it-talba tiegħek għall-Knisja tagħna f'Malta. Mulej Ġesu, bl-istess talba li talbek Salamun, aħna nitolbuk tgħader u taħfer il-poplu tiegħek, lilna il-Knisja tiegħek. Bierek u kompli kattar il-Knisja tiegħek f'Malta. Dan nitolbuh bi Kristu Sidina. Amen. Amen. Kollox fit-jubitek tajna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missieri li jista' kollox. Jilqalmu lejn dik is-sakrifiċċju għat-tifir u glorja tal-isem. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerta tagħna u għamil li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem milli tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb fejn tqassmilna bidek miftuħa d-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inti tagħmel tempju tal-Ispiritu Santu. Tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla jeda inti tqaddis il-Knisja tiegħek l-arusa ta' Kristu. Imxebbħa ma' bini li jidher biex isebbaħħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qis ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet.
Qaddis tas-sewint u ta' min isebħek. U Alla kollok imħabba għal bnedmin illi dejjem tieqaf magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbierek tassew ibnek illi jinsab fostna għax inġbarna mill-imħabba tiegħu. U kif għamel mad-dixxipli tiegħu, issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsmilna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk, missier kollok kniena, biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla, ħal ħobs, bierek u qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, inħabru l-nur tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk samma tiġi fil-glorja. Għalhekk Mister Qaddis, aħna u nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna, illi jint wassaltu għall-passjoni u l-mewt fuq is-salib u għall-glorja tal-qawmin għall-ħajja u qedtu fuq il-lemin tiegħek sakemm hu jerġa' jiġi. Aħna nħabbru l-emil ta' mħabbtek u nofrulek il-ħobs u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, li fija nuru s-sakrifiċċju tal-Għid ta' Kristu illi ġie mogħti lilna. U bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabbtek għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek l-Ażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarbnu. Ġeddet mulej bid-dawl tal-Evanġelju il-Knisja li hawn f'Malta. Wettaq ir-rabta tal-għaqda bejn il-fidili u r-rajja tal-poplu tiegħek, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-isqfijiet kollha, biex il-poplu tiegħek imġarrab mit-tilwim f'din id-dinja jiddi b'sinjal profetiku tal-għaqda u l-ftehim. Ftakar mulej f'ħutna li marru qabilna fis-slim ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha. Illi inti biss taf il-fidi tagħhom, daħħalhom għallejna tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet għatihom il-milja tal-ħajja. U lilna wkoll tina illi naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek mal-Verġni Mqazzalhom Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha nfaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bħala membri tal-Knisja ta' Ġesu nitolbu t-talba li għallimna u stess. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u la ddaħħalniex fi tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim. Natikom islim tiegħi, la tħares lejn dinubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi irxorxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun minfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għati mulej il-poplu qaddis tiegħek il-frott tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum. Bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll.
imbirku l-mulej, irroddu ħajr roddu lill-Alla. ħajr. Nofru dan ir-Rużarju għall-Knisja tagħna f'Malta. Il-Knisja li rċivit tant eżempji tajbin. Nitolbuk mulej għal din il-Knisja, għal din il-familja, għal poplu tiegħek biex ikomplu jkun xhieda ta' mħabbtek. Alla tagħna, isma' talb tagħna eħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' talbna. Ġesu rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' talbna, Ġesu rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu biddel l-ilma fl-imbit fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu rrid ikun ibnek bħalna, o Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħareġ xi pried kassaltna talla u jsejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U kull ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak.
Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna li kisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Uħulġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nikbu nolfqu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan nitrufna ment il-Ġesu l-frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Tlob għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema jekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-naħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej l-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifuhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Verġni qabel it-twelid. Umm Alla itlob għalina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Verġni fit-twelid, Umm Alla tlob għalina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Verġni wara twelid. Umm Alla, tlob għalina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja, Itlob għalina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok ħaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla.
Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. U għalla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Għatina nitolbuk l-inna li nisqarru għom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu sidina. Amen. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu qaddisa ta' Alla, la twarabx minn qudiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u mbierka. Sammi kira l-kanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ik li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isim imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isim ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Birek itlu glorjus tagħha fis-sema.
Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu kollha. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Ninformakom li l-quddiesa ta' għada l-ġimgħa se tixxandar biss filgħodu u mhux fil-5:30 ta' filgħaxija wkoll. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar informazzjoni. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.